Il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat ma ħabbar l-ebda proċess ta' konsultazzjoni mal-Awċin dwar il-mina li se taqqat iż-żewġ gżejjer. F'attività fiċ-ċentru Laburista ta' Rabat Għawdex, Muscat sostna li l-aktar ħaġa ideali għall-Awċin hi l-mina li se taqsam il-fliegu. Madankollu jidher li qed jonqos milli jikkonsulta lill-Awċin dwar xi jridu minn dan kollu. Muscat qal li l-ekonomija ta' Malta qed taġġel wisq u l-pajjiż qisu karozza antika li mhux laħaq magħha. Dan qalu bħala skuża għax irid li jkompli jiżdied il-bini bla rażan kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. U qal li l-Gżira Awċija ma tistax tibqa' tinżamm f'bozza iżda trid tiżdied l-infrastruttura. Saħaq li jrid jibqa' jattira aktar barranin fil-Gżira Awċija għalkemm ma qalx li dan se jwassal għal influss akbar ta' nies u eventwalment aktar bini u vetturi fit-toroq. Madankollu falla milli indirizza l-kwissjoni tal-housing soċjali minkejja l-istħarriġ tal-Malta Today wara biċ-ċar il-falliment tal-Gvern Laburista fl-akkomodazzjoni soċjali. F'pajjiżna preżentament hawn mill-anqas 300 persuna jgħixu fil-karozzi u 27 persuna oħra li qed jgħixu barra fit-triq. Magħhom qed jiżdiedu l-mijiet li qed jgħixu f'garaxxijiet. B'kollox hemm aktar minn 3200 persuna li qed jistennew akkomodazzjoni mingħand il-Gvern. Dan fil-waqt li bil-prezz tal-proprjetà jilħaq prezzijiet li familja medja li tgħix f'Malta żgur ma tistax laħaq magħhom, żied l-influss qawwi ta' familji li qed ikollhom imorru jgħixu Għawdex. Muscat evita l-kollox ukoll is-suġġett tal-iskola primarja tar-Rabat Għawdex li ilha tiġi mweda mill-leġislatura li għaddiet u li tlestija tagħha ilha żmien twil tiġi posposta. U għar minn hekk f'xena surreali wara ġimgħa nisimgħu fuq l-aħbarijiet kemm lokali kif ukoll dawk internazzjonali Muscat ma lissen xejn lanqas dwar l-iskandlu tat-tonn.